Il-ħadd it-tajjeb. Illum il-15 ta' Ġunju is-solennità tat-Trinità Mqazza kif ukoll Jum il-Missier. Illum hi festa bit-tradizzjoni qadima ħafna li tmur lura fis-seklu 10 u biha niċċelebraw lill-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu f'Alla wieħed. Nilqakom għal din il-quddiesa mill-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Fil-quddiesa tal-lum qed jieħdu sehem 40 parteċipant mill-Mediterran li bħalissa jinsabu Malta għan-Netwerk Teoloġiku Mediterranju bil-għan li jaraw kif it-teoloġija tkun inqas astratta u aktar li tinftiem. L-għan aħħari hu li flimkien tinbena umanità kif kien jimmaġina il-Papa Franġisku. Din il-konferenza qed tittella mill-Fakultà tat-Teoloġija fl-Università ta' Malta b'kollaborazzjoni mal-Arċidjoċesi ta' Malta. Imexxi din il-quddiesa l-Isqof Awżiljarju Joseph Galjakurmi flimkien mal-Kapitlu Metropolitan. Tiftaħ bib qalbna għax inti biss tagħti slim. Amen, alleluja. Gloria li Kristu Ġesu, illum David kbir sultan. Gloria lejk ejja mulej, għax intama tifħir għalik qalb tal-ħaj, naddafna il-kol dem wis għażiż il-maħfra tiegħek tenni lil-midneb għax inti biss tagħti slim. Amen, alleluja. Gloria li Kristu Ġesu, illum David kbir sultan. Gloria lejk ejja mulej, għax intama tal-inti biss. Tifħir għalik ħajjet kulħadd fuq is-salib, int ħajtek temmejt lid-dinja tagħti ġejjin sabiħ għax inti biss tagħti slim. Amen, alleluja. Gloria li Kristu Ġesu, illum David kbir sultan. Gloria lejk ejja mulej, għax intama tal-inti biss. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Semmilkom mill-Konkatedral ta' San Ġwan
Nsellem ilkom il-kol prezenti hawnhekk u lilkom li qed issegwuna minn fuq it-televiżjoni jew il-midja soċjali. Nsellem ukoll lill-parteċipanti li qegħdin hawnhekk għal 3 ijiem, parteċipanti fil-teoloġija tal-Mediterran. Benvenuti a tutti i partecipanti della Rete Teologica Mediterranea. Was ħaġa sabiħa li qegħdin magħna hawnhekk illum din iċ-ċelebrazzjoni. Llum niċċelebraw is-solennità tat-Trinità, li hija solennità hekk importanti fil-ħajja tal-Knisja, u għalhekk nagħmlu enfasi speċjali fit-talbiet li kull darba aħna fil-fatt insemmu lil Alla wieħed malla fi 3 persuni, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Nisqal l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi, għalhekk nitlob il-Imqazza Marija Dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Grazie.
nitolbu. U Alla missier indibat fid-dinja l-kelma tal-verità u l-ispirtu tal-qdusija. U rritna l-misteru tiegħek tal-aġeb. Għatina li nistqarru l-fidi vera billi nemnu fit-Trinità Qaddisa u nadoraw Alla wieħed fis-seta u l-kobor tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktib tal-Proverbi. Dan jgħid il-erf ta' Alla, il-mulej kellu lili sa mill-bidu ta' emilu, sa minn qabel l-eqdem emejjel tiegħu, sa minn dejjem twaqqaft mill-bidu qabel ma nibtet id-dinja. Kienet m'hemmx l-ibħra l-kbar meta tnissiltien, kienet m'hemmx ejjun inixxu l-ilma, qabel ma tqedu l-muntanji, qabel l-oljiet jintwilid. Kien għadu ma milx il-art bir-raba tagħha u lanqas l-ewwel traba tal-art. Meta ħejjas mewwiet jien kont hemm. Meta ħażżeż dawra fuq wiċċ il-baħar kbir. Meta saħħaħ ismewwiet hemm fuq u qiegħed fis-sod in-nixxijat ta' qiegħ il-baħar. Meta ħażżeż trufijiet il-baħar biex l-ilmijiet ma jaqbżux trufhom. Meta qiegħed sisin l-art, jien kont ma' ġenbu bħal tfajjel l-għaxqa tiegħu. Jum wara l-ieħor nitlieb il-ħin kollu qudiemu, nitlieb fuq l-art imħejjija għall-bniedem, nitaxxaq buliet il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Mulej Sid tagħna, kemmu kbir ismek fil-art kollha. Inħares lejn ismewwiet, emil subajk, il-qamar u l-kwiekeb li inti qed fihom. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih, bin il-bniedem biex taħseb fih. Mulej Sid tagħna, kemmu kbir ismek fil-art kollha. Ftit inqas mill-allat għamiltu, bis-sebħ u l-ġmiel żejjintu, qedtu fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Mulej Sid tagħna, kemmu kbir ismek fil-art kollha. Kont taħt rijlejh qed, kollox taħt rijlejh qedtu, in-naġ u l-baqar kollha, sal-bejjem tax-xari, l-asafar tal-ajru u ħut tal-baħar, dak kollu li jiterraq fil-baħar. Mulej Sid tagħna, kemm ismek fil-art kollha. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, issa li aħna ġustifikati bil-fidi, għandna sliem ma' Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Permezz tiegħu għandna dħul bil-fidi għal din il-grazzja li fiha qegħdin. Aħna niftaħru bit-tama li għandna li għad niksbu il-glorja ta' Alla. Mhux biss dan, imma niftaħru wkoll bis-sofferenzi, għax nafu li s-sofferenza ġib is-sabar. Is-sabar irawem il-ħila, il-ħila it-tama. U din it-tama ma taraqx bina, għax l-imħabba ta' Alla issawret fi qlubna permezz tal-Ispirtu Santu li kien mogħti lilna. Il-kelma tal-mulej. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, lill-mulej Alla li hu li kien u li għad irid jiġi.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: baqali ħafna ħwejjeġ x'ngħidilkom, imma issa ma tifilħux għalihom. Meta jiġi hu l-Ispirtu tal-Verità iwassalkom għall-verità kollha, għaliex hu ma jgħid xejn minn tiegħu, imma jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom il-ġejjieni. U jagħtini glorja għaliex jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Dak kollu li għandu l-Missier huwa tiegħi. Għalhekk għedt li jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Il-kelma tal-mulej. Il-festa li qed niċċelebraw illum ta' Trinità Qaddisa hija solennità importanti ħafna fil-ħajja tal-Knisja. Aħna jekk naħsbu ftit, kull meta nroddu s-salib u f'diversi talbiet waqt il-quddies dejjem qed nitkellmu fuq dan il-misteru kbir li Alla huwa wieħed imma falla hemm tliet persuni, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. U hija festa fil-qalba tal-fidi tagħna. Aħna ngħidu bir-raġun li dan hu misteru. Imma mhuwiex misteru illi ħawwadna, imma misteru li ħaddanna. Mhux misteru bħal meta ngħidu aħna isek konfużjoni ma tistax tifhem tgħid għal xejn ma nifhimx. U veru li aħna fil-moħżer tagħna ma nistgħux indaħlu l-immensità u l-kobor ta' Alla. Imma huwa misteru il għaliex huwa hu li ħaddanna, li jistidinna għal din il-ħajja miegħu. Bħalma l-ulied jintelqu fidejn l-om u l-missier, fiduċja, anki meta mhux dejjem jifhmu l-ulied iż-żgħar speċjalment, u hemm iħossuhom tassew siguri, ekku aħna fi ħdan Alla, Alla li ħaddanna miegħu. X'tgħidilna fil-qofol din il-festa tal-lum? Li Alla huwa mħabba, huwa relazzjoni ta' mħabba. U f'din ir-relazzjoni ta' mħabba hemm din il-komunjoni sħiħa. Meta aħna naħsbu fil-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu, hemm din l-għaqda waħda sħiħa li fil-fatt twassilna dan il-messaġġ tal-ħajja ta' Alla, tal-ħajja intima tiegħu li tfisser Alla u imħabba. U s-sabiħ ta' din il-festa huwa li ma tgħidilniex biss min huwa Alla, imma min huwa Alla lina, li Alla mhuwiex xi ħadd maqtuħ il-bogħod minna. F'ċerti kulturi kultant kellhom din l-idea ta' Alla li huwa maqtuħ il-bogħod sever, mentri din il-festa tgħidilna
li Alla li huwa mħabba rrid li aħna nipparteċipaw, sejħinna biex nieħdu sehem f'din il-ħajja tiegħu ta' mħabba. U għalhekk meta aħna nitamdu propju l-mamudija hija fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Alla jseħibna f'din il-ħajja tiegħu ta' mħabba. U jagħmilna uliet il-Missier ħut Ġesu Kristu tempju tal-Ispirtu Santu. Għalhekk din hija s-sejħa li għamlilna biex aħna nissieħbu miegħu fil-ħajja ta' mħabba u nindunaw fil-fatt illi l-isbaħ esperjenza tal-ħajja tagħna hija meta aħna inħobbu u nkunu maħbuba. Hekk hija l-ħajja tat-Trinità u hekk hija l-isbaħ esperjenza tal-ħajja tagħna il għaliex Alla rrid li jseħibna f'din il-ħajja tiegħu. Imma rrid mhux biss li jseħibna, imma rrid li aħna nixbħuh ukoll. Fil-fatt aħna maħluqa xbija ta' Alla li hu mħabba. U għalhekk rrid li aħna nixbħuh fil-ħajja tagħna billi ngħixu tassew din l-imħabba mbagħad mal-oħrajn mod li nirriflettu tassew fil-ħajja tagħna il-ħajja tat-Trinità. Kemm sabiħa meta tara din fil-familja, fil-Knisja, fis-soċjetà. Meta tara min qed jgħix tassew din l-imħabba rifless tal-ħajja tat-Trinità. Jiġifieri f'armonija imma fir-rispett ukoll tal-diversità. Fir-rispett ta' persuni differenti li jiffurmaw il-familja ma f'armonija sħiħa. L-istess fil-ħajja tal-Knisja fir-rispett ta' realtajiet differenti. U llum meta għandna hawnhekk magħna anki dawn il-persuni li qegħdin hawnhekk għall-konferenza Teoloġija tal-Mediterran, għandna fil-fatt aħna il-Baħar Mediterran li hu propju jaqgħad flimkien persuni ġejjin minn nazzjonijiet differenti, imma kollha għandhom anki kulturi tagħhom, għandhom il-ħajja, l-stil tal-ħajja tagħhom, imma faqda waħda flimkien f'armonija hija propju riflessa bih ta' din il-festa ta' Trinità. Li jurina il-mulej huwa kemm huwa importanti li aħna lek noqogħdu attenti minn dak li jfixkel lilna milli ngħixu din il-ħajja sabiħa ta' Trinità, ħajja ta' mħabba. Għax kultant ikunna f'moħħna din isu it-tendenza li ninqatgħu għalina, li aħjar tagħna f'tagħna, il-grupp tagħna, isu mentalità aħna nsejħula tribali, ta' tribù. U din teżisti kultant bejnietna. Teżisti kultant anke fil-komunitajiet tagħna. Meta pereżempju aħna ninqatgħu għalina bħal gruppi differenti, kultant anki fil-ċelebrazzjoni tal-istess festi tagħna tal-parroċċi. Ninqatgħu għalina. Mentri s-sejħa ta' Alla bħala Trinità hija li ngħixu tassew fir-rispett tad-diversità ta' xulxin, kulħadd għandu il-ħajja differenti tiegħu ma fir-rispett ta' din id-diversità ngħixu f'armonija. U għalhekk kultant kemm ma tagħmilx sens meta aħna niltaqgħu dan il-kliem kultant fil-ċelebrazzjonijiet tagħna fil-komunitajiet. Meta tisma' pereżempju l-kelma dominanza assoluta u superiorità. Meta tgħid dominanza assoluta għal grupp jew għal banda jew għal partit, inti qed tgħid xi ħaġa li hija bla sens, hija vojta, imma tmur kontra dak li jurina propju Alla bħala Trinità li hu l-immensità imma rrid jaqgħadna flimkien f'din l-imħabba fir-rispett tad-diversità. Kemm hu sabiħ meta aħna ngħixu tassew dan illi tallimna din il-festa ta' Trinità. Trinità hija d-destinazzjoni wkoll tagħna, mhux il-mod biss kif ngħixu hawn, imma aħna msejħin biex naslu fis-sema pajjiżna
fejn ikonna mbagħad il-milja ta' din il-ħajja tat Trinità. U għalhekk illum tajjeb li f'din il-qudiesa nitolbu l-mulej biex aħna narfuh dejjem kif urina hu li hu Alla li hu mħabba. Narfuh bħala Alla li mhux maqtuħ għalih ma l-relazzjoni ta' mħabba. Alla li mhux il-bot minna ma viċin tagħna. Alla li jridna wkoll mhux aħna nixu għalina u għalih imma ridna nixbħuh tassew billi fil-ħajja tagħna nkunu strumenti ta' għaqda, ta' paċi, ta' mħabba, ta' rispett li d-dinjità u l-ħajja tal-oħrajn, mod li nirriflettu tassew sabiħ din il-ħajja tat Trinità fina. Ejjew kull darba li aħna nroddu s-salib jew li ngħidu it-talba ta' qima lejn it-Trinità niftakru f'din is-sejħa li tagħmel lilna għall-ħajja tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Sa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu ben waħdini ta' Alla imnissen minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissen mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħalġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina batatat Ponzju Pilatu mietu difnuh. U fit-tielet jum għammen bejn l-wiet kont il-kodba mqazza. U tal-assema u qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier u għandu jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben li huma jum weġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem fom il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika. Nistqarma mudija waħda l-mafra ta' dnubiet u nistenna l-qamma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Issa nresqu it-talbit tagħna lil Alla namlu dan fiduċja li jagħtina dejjem dak li huwa taġġid għalina. Kummulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba tal-imħabba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Aħna nagħtu qima llum dan il-misteru tat-Trinità qaddisa jiena mulej biex aħna nkunu grati lejn din l-imħabba li inti tagħti lilna u seħibna miegħek fil-ħajja ta' mħabba u biex nixu tassew din ir-relazzjoni ta' mħabba fil-ħajja tagħna nitolbu. Nitolbu għall-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u għal dawk li qed jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Nitolbu għall-parteċipanti li għedin hawnhekk preżenti din il-konferenza tal-teoloġija mill-Mediterran, nitolbu biex flimkien ikunu jistgħu jibnu tassew l-armonija fir-rispett tad-diversità u tal-kulturi ta' xulxin. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi fil-pajjiżi li huma mifnija bil-konflitti u l-ġlied għal dawk kollha li huma vittmi tal-aggressjoni, tal-mebeda, tal-vjolenza, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. U nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Mulli Alla tagħna nitolbu kullum ma' speċjali wkoll għall-missirijiet aħna niċċelebraw
jum il-missier biex jarfu l-vokazzjoni sabiħa li għalija se jaħtilhom u jiexuha b'imħabba sħiħa nitolbu. Il-qamulej dawn it-talbit tagħna żomna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Mulej Alla tagħna qaddes dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek aħna l-qaddejja tiegħek, aħna nsejħu l-isem tiegħek fuqhom u bihom għamel minna stess offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr. Ma' ibnek il-waħdini u mal-Ispirtu Santu int Alla wieħed, int mulej wieħed. Mhux għax waħda il-persuna imma x'fi tliet persuni natura l-istess waħda. Għax dak li inti għarraftna u aħna nemnu dwarek, nemnuh l-istess dwar ibnek u xejn inqas dwar l-Ispirtu Santu. Hekk fis-qarja tal-fidi fil-veru Alla minn dejjem ta' dejjem naduraw tliet persuni f'natura waħda, magħżulin minn xulxin u ndaqs
fil-kobor. Dan il-misteru jfaħruk l-anġel l-arkanġel, kerubin u s-serafini li ta' kuljum bleħen wieħed jgħidu u jkantaw bla eda. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nafrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll
il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' żewġha San Giuseppe, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla Missieri tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Iju flimkien nitolbu t-talba li taqadna flimkien bħala familja waħda u liet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dubietna bħalma naffru minnu ħati għalina, u la daħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulli Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet ta' dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. It is with great joy that we welcome each and every one of you for our liturgical celebrations. We would like to remind you that communion with the body of Christ is reserved for Roman Catholics. Those who are not, or else may not wish to receive Holy Communion, but still wish to receive a blessing, please approach the priest and have your hands crossed on your chest, so that the priest will bless you with the sign of the cross.
nixtiequ nafżaw illi nhar il-ħamis li ġej jitfakkar l-450 anniversarju ta' twaqqif tal-Fratellanzi tas-Santissimu Sagrament. Għalhekk fis-sitta ta' filgħaxija nhar il-ħamis se jkun hawn qudiesa solenni immexxija minn Monsignor Arċisqof. U wara issir purċissjoni bis-Santissimu Sagrament li tgħaddi minn triq San Ġwan, triq ir-Repubblika, triq San Kristofru, triq il-Merkanti u tispiċċa fil-Knisja Bażilika Parrokjali tal-Madonna ta' Portu Salvu, San Dominku, fejn tingħata l-barka sagramentali. Nhar is-Sibt li ġej isir il-ġublew tal-festi esterni. Għalhekk dakinhar fid-9:09 ta' filgħodu, Monsignor Arċisqof se jmexxi qudiesa solenni u wara tiġi mbirka l-qampina l-ġdida li ser titqiegħed fil-kampnar tal-Vant tal-Konkatedral ta' San Ġwan. Finally, we would like to remind you that every Sunday evening at 5:45 p.m., Holy Mass is being celebrated in the English language. Nitolbu. Mulej Alla tagħna qawwina fir-ruħ u l-ġisem bis-saħħa ta' din it-qarbina li għamilna u bl-istqarrija tal-fidi tagħna fil-misteru ta' 3 persuni falla wieħed minn dejjem ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Ikun imbierek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa fis-solennità tat-Trinità Mqazza u f'jum il-Missier mill-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. O Alla Missier, Inti li tajtna lil Ġesu u l-Ispirtu Santu biex jieħdu ħsiebna, bierek lil missirijiet kollha u tihom is-sabar ħalli jieħdu ħsieb uliedhom b'imħabba u għoża kbira. Amen. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmieta bix-xandir tal-Quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.